Malta żammet l-impenn finanzjarju tagħha lejn Gavi, l-alleanza li taħdem favur u tqassam it-tilqim li jsalva l-ħajjiet ta' tfal u persuni vulnerabbli. Dan kien il-messaġġ ewlieni wara l-indirizz tal-Prim Ministru Robert Abela meta indirizza l-Gavi Summit mal-mexxejja Ewropej fi Brussell. Dr. Abela enfasizza l-importanza ta' aċċess ugwali għas-servizzi tas-saħħa u l-mediċini irrispettivament fejn jgħixu in-nies. U aċċenna l-COVID-19 u qal li dan huwa eżempju ċar ta' kif kollaborazzjoni bejn il-pajjiżi tista' twassal biex jiġu salvati bosta ħajjiet. L-Alleanza Gavi ilha mis-sena 2000 taħdem fuq tilqim globali speċjalment għal persuni li jgħixu f'komunitajiet bidħul baxx jew ma vulnerabbli. Fil-fatt kollox jirnexxilha tlaqqam biljun tifel u tifla u ssalva 18 miljun ħajja. Matul is-summit intqal li l-Alleanza għandha l-mira li tiġbor 7.9 biljun euro bilan li fil-5 snin li ġejjin tlaqqam minn tal-inqas 500 miljun tifel u tifla u salva aktar minn 8 miljun ħajjiet. Lejn minn hekk Gavi qed tantiċipa li b'din il-ħidma se tkun qed tiġġenera mal-230 biljun euro f'benefiċċji ekonomiċi għal pajjiżi terzi. Il-Prim Ministru qal li b'kooperazzjoni flimkien jista' jkollna soċjetajiet aktar b'saħħithom, sistemi aktar reżiljenti u pajjiżi mħejjija aħjar għall eventwalitajiet differenti. Sostna li s-settur privat fil-qasam tal-farmaceutika wkoll għandu rwol iżda jridu jkunu l-gvernijiet tal-pajjiż li jagħtu l-appoġġ biex ħidem il-Gavi tkun effettiva. Il-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen qalet li t-tilqim jibqa' l-aqwa tarka fil-ġlida kontra l-Mard u li l-Unjoni Ewropea se tkun qed tagħti għotja ta' 360 miljun euro bħala parti mill-pakkett finanzjarju ta' 3.2 biljun euro li kienet ikkommettiet pruħa preċedentament. Minnaħa tagħha l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qalet li l-Ewropa għandha tibqa' fuq quddiem fil-kuntest ta' saħħa globali. Matul is-summit tkellem ukoll Bill Gates li fisser l-importanza tat-tilqim biex jipprevjeni l-imwiet ta' tfal. Fil-fatt irrikonoxxa li mis-sena 2000 kien hemm tnaqqis ta' 52% fl-imwiet ta' tfal.